Fil-25 anniversarju ta' Euro Disney f'Pariġi, ftit tal-jiem oħra kontinġent ta' żeffiena Maltin, immexxi minn Jada Dance Studios se jirrappreżentaw lil pajjiżna. One Use żar l-studios f'San Ġwan, fejn tard il-ħadd wara nofsinhar il-fuq minn 70 parteċipant kienu għaddejjin bl-aħħar preparamenti għall-avveniment tant mistenni. Aħna applikajna bħala kulleġġ, bħala College of Dance, ovvjament huwa proċess naqra twil, u ġejna aċċettati through anke mill-ritratti u anke minn videos li batna biex nirrepreżentaw il-pajjiżna. Felix Busuttil għalilna li l-preparamenti ilhom għaddejjin minn Jannar u li x-xogħol qed jinqasam bejn 4 koreografi li l-koll jalmu parti miż-żifna liż-żeffiena. U għalli għalih u għall-kulleġġ din hija esperjenza sabiħa immens u li jħossu onorat ferm li se jtella isem pajjiżna hemm fuq. Staqsejna lil uħud miż-żeffiena x'qed jistennew u xi tfisser għalihom din l-esperjenza. Ħanaħdu ħafna gost u mhux ħammorru biss nisnu ma ħammorru wkoll ġo l-park, ġifieri ma l-iktar li ħammorru fuq sfin hija esperjenza vera sabiħa. Xi ħaġa kbira ħafna u li vera deċittata għalija. Hija memorja sabiħa ħafna u hija xi ħaġa vera kbira lija. Jien veru għaxittata li sejru esperjenza sabiħa li ħammarru kollha flimkien nisnu, ħanmarru ġa xi park sekk kollha flimkien niddevertu flimkien. Ġitata sabiħa li ħanqogħdu nisfnu fuq il-park u kulħadd jarana. Felix Stembil ħeġġeġ lil Maltin kollha li fid-29 ta' Marzu se jkunu f'Pariġi biex jirrikorru f'Vidjopolis f'Disneyland u jmorru jagħtu sapport xieraq lit-tim Malti.